Il-kwistjoni tal-estensjoni tal-ispirazzjoni, jiġifieri sa fejn tasal l-ispirazzjoni, x'hemm ispirat fil-Bibja kollox, partijiet biss, messaġġi biss, x'jispira Alla fil-Bibja lill-awturi li kitbuhom, il-messaġġ biss, kull dettall, il-kitba tal-aħħar fil-fatt. Il-Knisja qatt maċċettat li hemm xi limitu fl-ispirazzjoni, anka f'dettalji storiċi, dettalji kulturali, jew inkella drawiet fihom infushom, lanqas fil-ġeografija pereżempju. Hekk ngħidu aħna fil-Vanġelu ta' San Luqa l-kapitlu 2 hemm imniżżel li meta ilhom iż-żmien tat-tisfija tagħhom, meta aħna nafu li l-purifikazzjoni kienet issir biss għall-omm. Meta Ġesu kien sejjer minn Ġerusalemm, sejjer lejn is-Sammarija u l-Galilija fil-kapitlu 17 ta' Luqa jikteb Ġesu kien sejjer lejn Ġerusalemm jgħaddi bejn is-Sammarija u l-Galilija. Meta aħna nafu li jekk tmur minn Ġerusalemm l-isfel mill-Palestina tiela l fuq lejn il-Galilija, ma tistax tgħaddi bejn is-Sammarija u l-Galilija. Dak kollu illi l-awtur ispirat jagħmel, jgħid jew jikteb għandu jkun meqjus bħala magħmul, miktub u mitkellem taħt l-ispirazzjoni ta' Alla. Anka jekk mhux kull ma hu miktub fil-Bibja huwa direttament rivelat minn Alla. Hekk pereżempju l-ktieb tal-Proverbi jew il-ktieb ta' Kohelet ma kienx hemm għalfejn xi rivelazzjoni għax huma għejdut meħuda mill-ħajja ta' kuljum. Laqas il-paraboli. Imma kif huma ingastati u l-messaġġ li jwasslu fil-kuntest li ntqalu jew inkitbu kellhom bżonn l-ispirazzjoni. Allura, il-kriterji tal-ispirazzjoni u allura ir-raġunijiet li għalihom il-Knisja l-komunità li temmen daħlet kodba u mhux oħrajn fil-kanoni fil-lista tal-Iskrittura x'inhuma? L-ewwel nett il-kodba jridu jkunu miktuba minn profeta jew apostlu magħruf. Hekk pereżempju it-tieni ittra ta' Pietru tqis bħala skrittura, jiġifieri ispirati il-kitbiet tal-Apostlu San Pawl. U jgħid hekk ukoll kitbilhom Pawlu ħuna l-Għażiż kont l-erf li ngħata lilu. Hekk kiteb fl-ittri kollha tiegħu li fihom tkellem fuq din il-ħaġa. Dawn l-ittri fihom xi ħwejjeġ li huma tqal biex wieħed jifhimhom u dawk li ma jifhmux u li mhumiex sħaħ biżżejjed ifissruhom ħażin għat-telfien tagħhom stess. Hekk ukoll jagħmlu wkoll mill-kodba l-oħra tal-Iskrittura. Jekk mill-kodba l-oħra tal-Iskrittura iqis li l-ittri ta' l-Apostlu Pawlu huma wkoll skrittura. Il-kriterju li ieħor huwa l-kodba jridu jkunu miktuba minn dawk li kellhom x'jaqsmu ma' profeta jew apostlu, mhux direttament allura miktubin minn profeti jew apostli. Hekk pereżempju Mattew kien influenzat, kellu kuntatt ma' Levi Mattew li minn pubblikan ġie msejjaħ biex ikun apostlu. Mark nafu li kien dixxiplu ta' Pietru. Nafu li Luqa kien kumpann ta' Pawlu u Ġwanni l-Evanġelista kellu kuntatt mal-komunità ta' Ġwanni l-Apostlu. Il-kriterju li ieħor huwa li fihom dawn il-kodba jrid ikun fihom il-verità fil-fidi u fil-morali. Jekk imorru kontra t-talim tal-fidi u l-morali, dawn ma jitqisux bħala ispirati. Imbagħad ukoll illi dawn il-kodba dawn il-kitbiet rridu jkunu fidili għal talim li diġà kien aċċettat bħala kanoniku f'dak li għandu x'jaqsam mal-fidi u mal-morali mill-komunità li temmen. Naturalment meta ktieb jew kitba jew anka vers biss ikun konfermat minn Ġesu, minn profeta jew minn apostlu, pereżempju billi jikkwotaw it-Testament il-Qadim, meta huma ikkwotati fit-Testament il-Ġdid allura jiġu meqjusa bħala ispirati. Imbagħad anke hemm l-kriterju tal-użu liturġiku, tal-użu ekklesjali. L-Knisja imxerda mad-dinja ta' dak iż-żmien
għamlet użu fil-liturġija, allura fiħdan il-komunità, kienu meqjusa bħala ispirati, u allura aċċettati bħala kanoniċi. Jiġifieri li ma jkunux kodba jew kitbiet użati strettament minn xi setta biss bħall-Evanġeli nsejħulhom injostiċi. U allura tkun kitba magħrufa mill-komunità kollu. Il-Konċilju ta' Trentu fit-8 ta' April tal-1546 ta' il-lista kollha li l-Knisja Kattolika taċċetta tqis bħala ispirati, bħala kanoniċi. Imbagħad fl-1870 il-Konċilju Vatikan l-ewwel iddefinixxew dogmatikament li l-kodba tal-Bibbja fil-lista mogħtija huma sagri għax ispirati minn Alla. Lura l-komunità iddeċidiet u determinat il-kodba u l-kitbiet li għandhom jitqiesu bħala kanoniċi, bħala ispirati mill-komunità kollha.